Ġiet imnedija sistema ġdida li se tibda tintuża l-kontroll u għat-traċċabilità tal-inbit Doc Malta, Doc Kozo u IGT Multi Silence. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajt u l-Ikel Anton Refalo. Id-Direttorat tal-Agrikoltura u l-awtorità kompetenti li tiggarantixxi u tiċċertifika l-produzzjoni tal-imbejjed Doc u IGT. Apparti l-ispezzjonijiet u l-analiżi tal-imbejjed jinvolvi ammont sostanzjali ta' dokumentazzjoni, speċjalment fejn jitlu records ta' tikketti li jiġu użati sabiex jiċċertifikaw l-inbit. F'kumment ma' One News id-Direttur tal-Agrikoltura Marco Dimek spjega kif din is-sistema se tiffaċilita aktar il-proċess. Il-QR code ħajjejn li l-wineries l-assarat tagħna jkunu jistgħu jiskenjaw u jagħtfgħu l-informazzjoni fuqhom li aċċessibbli għad-direttorat biex ikunu jistgħu jagħmlu iżjed kontrolli fuqhom. U fl-istess ħin il-konsumatur ikun jista' jaċċessaw ukoll parti minn dik l-informazzjoni biex ikollu iżjed serħan il-moħħ li dak il-prodott li qed jikkonsma huwa verament ċertifikat u prodott ta' kwalità. Fl-aħħar mill-aħħar nkunu qed inżidu t-trasparenza fiċ-ċertifikazzjoni tal-inbejjed. Il-Ministru Anton Refalo enfasizza kif b'din is-sistema innovattiva se tiżdied l-effiċjenza u l-ħarsien tal-prodott agrikolu. L-agrikolità hija l-mission statement tagħna bħala Ministeru. Għalhekk qegħdin inħolqu sistema illi fil-waqt illi min-naħa waħda hija innovattiva, qiegħed nirreferi għall-inbejjed Maltin li huma Doc Malta, Doc Kozo u IGT Multi Silence, min-naħa l-oħra wkoll hija sistema li fil-waqt li tħalli l-kontrolli min-naħa l-oħra wkoll tissimplifika l-mezz li bniedem jista' jasal għat-traċċabilità.